Amsterdam 12 grad Celsius timsaħħa umidità 68%. Riħ majstral forza 11. Berlin 15 grad Celsius xemxi umidità 35%. Riħ xlok in-nofsinhar. Issa x'importani x'temp għandhom Olandiżi u Ġermaniżi. Astarket. Wara li bħal dak mhux bil-fors. I'm from Gdansk. Yes, in Poland. Ġiet tistudja kultura mediterranja. Tgħix ġo flet ma' t-studenti oħra, tgħix fil-libertà, tgawdi, tissir xi ħaġa b'għafx il-Madonna qalet li bħal-istanzejt. Imma insomma, kemm ma ġib l-oħra, jien. Mit-taslima, 49 sena, isseparat, żewġ tfal jgħixu momma, impjegat ma' kumpanija privata, paga tajba ħafna. Tell me about you. Il-lejla timur nisma' t-tifla tkanta ma' rock band il-ġdida da. Skostorbju la sens, insomma. Jekk ma' murxin tibdisappunta ruħa ħafna. L-lom ma tista' tinsija. Xa dik Mozart biss jizisti. Donna baqat moħħa malu dik il-mara. Mozart, tijana Mozart, nisa. Jefem, Mozart daqxie aħjan bil-rock band ta' pija vjera ma. Jekk ma' murxin nafx jiġri. Inti egoist wis, papa. L-ewwel tħallina waħedna u issa laqas tagħtikas l-affarijiet tagħna. Jaqgħu għandek xi girlfriend? Mamur? Ara jien ukoll! Kristin għandhom ġi jasselhom! Tinbija! Jan spiċċat kanta ma' Group Storviews! Batata bil-ħaq! Għax Monzanezza, trid immur il-protesta kontra l-gwerra! Issa ngħidx nagħmhom il-gwerra taħaddieħor! Imma t-tifla tiegħi xellu gejja! L-istess blowa li kellek int. Kollox minn għandek ħadet. Issa hu gost mur il-protesti kontra l-ġemo babintek. Mux inta rejta, issa gawdija. Li ma nistax nifhemu. Għara dit-tifla trid bil-forsi ġorni maħ. Forsi x'timmissjani jista' jkun ma xorta narabla sensien. Darajnijom indipendenti u liberu x'nafjien. Konna koppja progressiva. Mux l-ewwel darba ninsejna kontom sindendli ma' punta komodina. Bħalla kien għal, ju bil-ħersin, kelli mmur bil-fors magħha nipprotesta kontra gwerra ta' Sirja. Nofstanar fix-xita nistennew bħal Kurnuti, il-President tar-Repubblika, biex imbaġġi u poġġer baqrom fuq taħt il-monument tal-ħersin. U kif l-aħħar waslet barat sħiħ lejn il-karozza tagħha. Ipprovajt naqbadha minn flok ma tmux waġġali. Insomma raġa. Saridu jgħaddu n-bord tad-disciplina x-xogħol. L-inqas il-moviment graffiti għamluni euro onorarju. Tefel. Da ma jahmilniex tamma. Minn dejjem kien. Forsi baqa taħt il-kompless tiegħi tipu, ski. Milux rajtu fuq program televiziv tal-sports. Wieħed milli jipprometti, Wieħed milli jipprometti fil-kampjonet tas-seħħ. Darba ċempetlu biex nipprova nifraħlu u biex jaqbadni fuq sew waħda flok ħab jeġi. Isma'. Grazzi. Taf ma lin team qed nilab? L-ommu jiġba'.
Nistaħ li għarieda u ħalli la nota fuq l-imħadna. Taf tiġi t-tiflu jkun storja. Jarittin! Taf tisraqni wkoll. Saqqajja madam. Ndirra salli xin biex imur xinki. Nati ċem wassallila. Ta' kim tajjar nimuza. Niġi isniet narmijar barra u għaraj bħal dak. Najdu kifini. Studenta Pollakka, tifla Polonia, ġitaw t-studja kultura mediterranja. Ovvijament t-tistenna nsib xi baralu bħali biex toqgħod tertalu demmu. Nqajjimha u għadra li sar ħin. Mietet. Naħux fija. Handbag tipiku ta' mara tipika. Għada t-tifla dak moti joħar. Darba fettet li niftaħlu basket t-tifla tal-skola. Koċ tratti tal-United ta' Beckham, xaħru lem, xaħru law. Anzi sibtlu magazin b'koċ nisar weni. Basket tal-skola mank pitazzi u ktib ju ċaffakin riga. Anzi fil-qiegħ kellu laħbes. Bla konta ma kellu laħbes. Tal-mara tad-dwejja. Kien ħalli biċċa nota suppost tifhem le, m'għandix għax tieħu għalija. Ħalli ftit ġus, tiġi tiftaħ il-friġġ u tieħu li trid. Mhux qed ikun ħażin magħha. Mhux qed ikun ħażin magħha kemm ħalla sara wisq il-biera qabel ġejna. Mhux qed ikun ħażiru. Papa, tibjadlek xarek, għax ma tizbawx, tiġi seksi. Den bijet inkwitani kullen. Insa fidija, fejt jibjadli xarek, jiddela. Għanzi sibtela kondom ġibun għora fiħendek. Papa, taf li t-tihlem ħalġe. L-ammor Kuba nixrek berri ta' palti għarb da marxtu l-bjata. Ma nafx meta ħatik bad it-tifla għandi. Efem, għad għanda 17, ma tekka l-17 jinkun istni blaħ kolli. Ta' 17 tqajt ma' mara fil-fan. Tqajt ma' mara u emanċipatni. L-għu darba għat ma' mara kien Budapest. Kellna 21 sena. Kienet vaganza bil-moħbi, għattajni għanduru mal-belt kollha. Minn dakinhar ħadni għadrawa. Konna najdu l-lomna li sajrin ġimartin ma' Tuntumas. Muflok konna naħartu l-Europa komunista. Konna mġinin. F'Sofija, xufir ta' taksi tarabna l-ġins flok il-flus. Praga skirna fuq l-absent. Kwasi spiċċena ġuċella. Amsterdam ħadna l-ewwel joint. Londra l-ewwel striptease, kombinazzjoni f'nightclub ta' Wed Malti. Probabli kien għadha bil-ħarqa di.
Supponi kien għadha darqas buċċi d-dinja. Dakinhar konna ferħanin. Pa? Għan sabiħ ġitri. Pa fejqiet? Għan sejra karozza. Ma fej sejjer. Għandi meeting importanti pi ġitri. Pa, għaddi kif ħadda ġiġġieri importanti. Bravo, proset. Pa, pregnant. Tajjeb, pi li trid, hi. Zom, xat, pregnant? Lek, nitnek, ma ħaq battek, mux għattati kasi. Iji, ma tammilix jek, spaċċament illum, mux mandi xabtit. Xin għana? Papa, se nitlaq mid-dar. Taflina la bibi, issa d-deċidejt Ora, la so għamilt. Dis-support jakim, pi. Tajjebek? Pa, di deċiżjoni serja. Iwa, hi, ma jien naf, nistgħu nitkellmu l-lejla x'għandi fejn mur bħalissa, tifni x'qed ngħidlek. X'għandek? Il-gig, pa. Iwa, rajt. Nistgħu nitkellmu mwar offsinar mela? Pa, di bżon nitkellem ma' xi ħadd. Hija possibbli m'għandekx bib ma' min titkellem li trid pija. Imma mhux Nistgħu jisfidi. Jien missierek. Għajdli, fejn kon biħsibek mu? Mhux għandek?